F'inqas minn sentejn l-ispezzjonijiet li wettqet l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA żdiedu b'aktar minn 5 darbiet. Ċifri miksuba minn TVM News juru li minn kważi 2600 spezzjoni fl-2023 fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena biss l-ispezzjonijiet tal-OHSA qabżu il-15,800. Bħall-Awtorità ħankomplu bis-sorveljanzi tagħna, bl-ispettorat tagħna. L-ispettorat tagħna matul dawn l-aħħar 18-il xahar irdupjajnieh, l-ispezzjonijiet żidnihom b'ammont konsiderevoli. Dr. Kutajar spjega li l-liġi l-ġdida li daħlet fis-seħħ aktar kmieni dan ix-xahar tfisser li kull sit ta' kostruzzjoni jrid ikollu project supervisor. Il-project supervisor hija l-persuna hija nsejħula l-espert tekniku fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema fuq dawn is-siti. Ovvjament wara proċess ta' konsultazzjoni li waslu għal regolamenti wasalna wkoll biex niddefinixxu x'in il-kompetenza ta' din il-persuna jekk sejħula esperta. Kemm f'dik li hija kwalifika akkademika, kemm b'dak li huwa esperjenza. Dr. Kutajan qalet li l-OHSA se tara li dawn ikunu kontabbli u li f'idejhom ikollhom ir-risk assessment biex jiggarantixxu kontinwità minn fażi għall-oħra tal-proġett f'dak li rigwarda miżuri ta' sigurtà. Il-project supervisor irrid jagħmel spezzjonijiet regolari fuq is-sit responsabbli għalih u jaġixxi fejn l-affarijiet ma jkunux konformi. Kruċjali ħafna li jekk hu iħoss li hemm riskju jew il-miżuri b'xi mod mhumiex qed ikunu suffiċjenti iwaqqaf ix-xogħol. Mela il-liġi l-ġdida tat lil din il-persuna esperta fis-saħħa sigurtà li jekk hu mhux sodisfatt jekk hemm xi riskju għal ħaddiema iwaqqaf ix-xogħol. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA qalet il-project supervisor irrid ukoll jilqa' l-ilmenti u tħassib li jista' jkun ġej mill-proġett kemm ħaddiema fuq il-lan tax-xogħol u anke l-ġirien. Dan filwaqt il-kuntrattur jibqa' obbligat li jagħmel assessjar tar-riskju tal-ħaddiema tiegħu qabel jibda x-xogħol fuq is-sit billi jassigura l-bies protettiv fost oħrajn. Dr. Kutajar fakret li dawn l-obbligi ilhom hemm. Fl-istess waqt il-ħaddiema jeħtieġ isegwu l-linji gwida u jieħdu taħriġ jekk il-project supervisor jordna dan. Dwar il-periti, Dr. Kutajar qalet li l-OHSA investit f'sistemi diġitali li permezz tagħhom taf b'kull permess ta' kostruzzjoni. B'hekk tista' tinforma dwar l-obbligi lil kull min huwa involut fosthom kuntrattur u perit.